kem jinħaj jiet il-mulej il-mew tal-midnek jilħamarniġ jizda joġobni li ħerġalura nitri ħazina u jibda Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-mulej ma'kom. Nibdew din il-ġurnata billi inħallu l-Ispiritu Talla idawwanna biex waslinna is-salvazzjoni, il-verità. Qegħdin f'mixja sabiħa tar-Randan fejn il-liturġija tmexxina biex inġeddu il-mamudija tagħna. Id-dinjità tagħna bħala ulet Alla. Nitolbu maħfar nuqqasijiet tagħna biex tiċċelebraw din il-liturġija mqaddsa kif jixraq. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġid u tfarraġ u taħfer lil kulħadd mulej ħnina. Int li ma trix il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħnina. Int li dejjem toffri lilek innifsek lill-Missier b'sakrifiċċju għall-fidwa tagħna mulej ħnina. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għall-ħajja ta' dejjem. L-udisa din nofruha għal Margherita, Giuseppe u Joseph Camilleri. Nitolbu. Kun dejjem twajjeb mulej mal-Knisja tiegħek, żomma safja u wettaqa, u billi mingħajrek ma tista' tibqa' sħiħa, mexxija dejjem bil-grazzja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari miktib ta' Slaten. F'dak iż-żmien, Naaman, il-kmandant tal-eżerċitu tas-Sultan ta' Aram, kien kbir quddiem sidu u dan kien iġibu ħafna għax bih il-mulej kien tar-rebħa lill-Aram. Iżda r-raġel għad li soldat qalbieni kien lebruż. ħarġu l-Aramin bil-ġgajjiet tagħhom u mill-pajjiż ta' Iżrael ġibu magħhom tfajla żagħżugħa li saret il-qaddejja ta' mart Naaman. Darba qalet lil sida, mhux li kien sidi jmur quddiem il-profeta li hemm f'Samarija għax kien ineħħilu l-lebra li għandu. Naaman daħal ikellem lil sidu qallu, dan u dan ma qalet iż-żagħżugħa li ġibna mill-pajjiż ta' Iżrael. U s-Sultan ta' Aram qallu, aqbad u mur. Issa nibgħat ittra lis-Sultan ta' Iżrael. U mar u ħamiegħu 10 talenti tal-fidda, 6,000 xekel tad-deheb u 10 tibdiliet ħwejjeġ. U lis-Sultan ta' Iżrael wassallu littra li kienet tajtek. Kif tasallek din litra, ara, inkumbatlek il-qaddej tiegħi Naaman biex neħħilu l-lebra li għandu. Malli qara litra, Sultan ta' Iżrael ċarrat il-piżu u qal, mela jien xi Alla, nagħti il-mewt u nagħti il-ħajja biex dan bagħat li bniedem ħan neħħilu l-lebra minn fuqu. Mela kunu għafu waraw li dan tassew qiegħed ifittex li jaqbad miegħi. Issa ġara li Eliżew, il-bniedem ta' Alla, sama lis-Sultan ta' Iżrael kien ċarrat ħwejġu minn fuqu u għalhekk bad jgħidlu, dan għaliex ċarrat ħwejġet minn fuqek?
ħajġi għandi u jkun jaf li hemm profeta f'Iżrael. U mar Naaman biż-żwiemel u l-karrijiet tiegħu u waqaf quddiem il-bib tad-dar ta' Eliżew. U Eliżew batlu messaġġier jgħidlu: Mur, inħasel 7 darbiet fil-Ġordan u ġismek jerġa' jindaflek. Naaman iżda saħan u telaq. Ara, qal, jien qed bejni u bejn ruħi li ju kien se jaqbad u joħroġ jieqaf qudiemi u jsejjaħ isem il-mulej Alla tiegħu u jxejjer idu fuq il-ġrieħi u jneħħili l-lebra. Jaqgħu Abana u Farfar ix-xmajjar ta' Damasku mhumiex aħjar mill-ilmijiet kollha ta' Iżrael? Ma nistax ninħasel fihom u nindaf u dar u telaq b'saħħna. Imma l-qaddejja tiegħu resqu jkellmuh u qalulu: Missier, li kieku l-profeta qallek xi ħaġa kbira ma kontx tagħmilha? Mela kemm iżjed meta qallek inħasel u tindaf. Niżel fil-Ġordan u għodos 7 darbiet bħalma qallu Eliżew, il-bniedem ta' Alla, u ġismu reġa' sarlu qisu l-ġisem ta' tfajjel żagħżugħ u ndaf mill-lebra tiegħu. U reġa' lura ant il-bniedem ta' Alla u kull min kellu miegħu. Daħal, waqaf qudiemu u qallu: Ara, issa naf, iva, li ma hemmx Alla ieħor fid-dinja kollha ħlief f'Iżrael. Ilqa' nitolbok dan rigal minant il-qaddej tiegħek. Il-kelma tal-mulej: Roddu ħajr lil Alla. Ruħi aċana għal Alla, ruħi aċana għal Alla. Bħalma għażiela tixxennaq għandi x-xijat tal-ilma, hekk tixxennaq ruħi għalik u Alla. Ruħi aċana għal Alla. Ruħi aċana għal Alla. Għal Alla l-ħaj, meta niġi u nara wiċċ Alla. Ruħi aċana għal Alla. Ibgħat id-dawl tiegħek u s-sewwa tiegħek u ma jmexxuni, iwasluni sal-glorja mqazza tiegħek u sal-rejjex tiegħek. Ruħi aċana għal Alla. U nidħu ħdejn l-artal ta' Alla, ħdejn Alla, ferħ u għena tiegħi. U rrodlok ħajr biċ-ċetra u Alla tiegħi. Ruħi aċana għal Alla. Inhumu għall-Evanġelju. Gloria u tifħir lilek Kristu. Jien lil-mulej nistenna, ruħi f'kelmtu tittama, għax ant il-mulej hemm it-tieba u l-fidwa għandu bil-kotra. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu ġie Nażaret, daħal fis-sinagoga u qal lill-ġemgħa: Tassew ngħidilkom li jebda profeta ma jilqgħuh tajjeb f'pajjiżu. Għax ngħidilkom is-sewwa, kien hemm bosta romol f'Iżrael fi żmien Elija, meta s-sema baqa' 3 snin u 6 xhur magħluq u waqa' ġuħ kbir fil-pajjiż kollu. Madankollu għand ħadd minnhom ma nbagħat Elija, imma għand waħda armla minn Sarafta ti Sidon. U kien hemm bosta Lebrusi f'Iżrael fi żmien il-profeta Eliżew, imma ħadd minnhom ma ġie mfejja ħlief Naaman tas-Sira. Meta semgħu dan fis-sinagoga, kulħadd imtela bil-kolla. Qamu u ħarġuh il-barra mill-belt, ħaduh fuq ix-xifer tar-rdum tal-għolja li fuqha kienet mibnija il-belt tagħhom u rridu jixtuh minn hemm fuq għal isfel.
iżda hu għadda minn ġa nofshom u baqa' sejjer. Il-kelma tal-mulej. Min jisma' il-kelma tal-Alla u jaċċettaha bħala l-kelma tal-ħajja għandu is-salvazzjoni, isib is-sens ta' ħajtu. Il-qari tal-lum jgħidilna dan li il-profeta li jitkellem ovvjament fis-sem Alla għandu dejjem kelma tas-salvazzjoni. Ġara però fl-istorja anke tal-poplu tal-Alla, anke fi żmien Ġesu u anke fi żmienna, illi il-profeti jew dawk li jitkellmu f'isem Alla mhux dejjem jiġu jemnuhom, jaċċettawhom għaliex il-kelma tal-Alla tgħid il-verità. U ħafna drabi il-verità tikxef il-ħażen tagħna. U allura hemmhekk kien hemm ribelljoni u biex ma nagħtux każ b'tentazzjoni li għal dik il-kelma. Hekk ġralhom in-nies ta' żmien ta' Ġesu f'ta' Nażaret illi ma laqgħux bħala profeta għax skandalizzaw ruħhom illi kien bin Ġuseppi u bin Marija u kien qiegħed jitkellem bħala il-profeta il-Messija. U x'qalilhom illum Ġesu? Qalilhom illi Alla ġej bat l-ibnu biex isalva il-popli kollha. Għax il-Lut kienu jaħsbu li l-Messija sa jkun is-Salvatur tal-Lut biss. U din smajna din il-silta tal-Vanġelu fejn qal fi żmien Għalija kien hemm ħafna romol waqt ġuħ kbir fil-pajjiż, imma l-profeta ta' ikel lil waħda armla illi laqqas kienet tagħmel parti mill-poplu Ludi, kienet barranija, kienet minn Serafta ta' Sidon. Jiġifieri għall-Lut dawk li mhumiex tal-poplu tiegħu m'għandhomx salvezza. U għalilhom ukoll illi kien hemm fi żmien il-profeta Eliseo ħafna lebrusi, imma wieħed biss salva ġej mnaddaf, Naaman li kien mis-Sirja, jiġifieri kien pagan. U kif tnaddaf ġismu? Billi obda l-profeta anke b'diffikultà għax qallu mur għal 7 darbiet għodot f'dak l-ilma u tinnaddaf. Ma rridx jemmen, imma mbagħad mixa ftit bit-pariri tajba li tagħhu ta' madwaru u għalulu meta tmur hemmhekk ħaġa żgħira talbek li tinħasel fil-Ġurdan. Għamel hekk u ġismu fieq. Issa din hija tixbiħa tal-magħmudija tagħna. Għaliex l-ilma fl-Antik Testament għandna ħafna episodji fejn l-ilma kien dejjem li jagħti ħajja ġdida lill-bnedmin. Fil-każ tal-lum għandna il-Naaman tas-Sirja li tnaddaf dak l-ilma tal-Ġurdan. Għandna l-ilma tal-Baħar l-Aħmar li naddaf u tal-libertà lill-poplu ta' Iżrael meta kien irsir fil-Eġittu. Meta Mosè tal-ilma mill-blata ta' ħajja ġdida lill-poplu li kien igemmem kontra Mosè. U aħna irċevejna il-magħmudija. U l-magħmudija ħaslitna mid-dub oriġinali. Issa ma rridux nagħmlu bħal Lut għax aħna m'għamdin jiġifieri għandna l-garanzija tas-salvazzjoni, imma rridu mhux biss nirċievu il-ħasij ġdid tal-magħmudija, imma rridu ngħixu il-magħmudija, li ngħixu mixja ta' tindif, mixja ta' ħasil. U l-Knisja fuq il-kman ta' Kristu ħallitilna iqrar, is-sagrament ta' qrar. Dan xi fissi dawn iż-żewġ sagramenti? Li natfuna mid-dub tagħna. Għax aħna bħala m'għamdin għandna mixja
ta' salvazzjoni lejn il-ġenna, imma mejjunin mill-kelma ta' Alla, mejjunin mill-kelma profetika tal-Knisja, mejjunin mis-sagramenti. Allura, ejjew eżez bieb f'dawn iż-żminijiet tar-Randan imqaddes, namlu minn kollox biex nitnatfu minn dak kollu li ma joġobx lil Alla. U kull wieħed ibda minni għandna n-nuqqasijiet tagħna, għandna d-difetti, għandna d-nubiet, però għandna Alla li jħobb, jaħfer u jġedded. Ejjew nħallu l-Ispiritu tiegħu iġġeddidna biex meta naslu għal-festa tal-Għid inkunu verament notfa biex nisqarru l-fidi fil-qawmen ta' Kristu. Din hija l-mixja tar-Randan biex inġeddu ir-rabta tagħna, il-fidi tagħna, l-imħabba tagħna lejn Alla li jħobbna, li batinna lill-Ibnu biex min jemmen fih isalva. Nitolbuh isaħħaħ fina il-fidi u nkunu pellegrini tat-tama bil-xida tagħna bħala insara maturi. Ħuti eżies, nitolbu l-Alla missirna biex aħna nagħtu widen għal-kelma tiegħu f'dan ir-Randan imqaddes, biex ngħixu mill-ġdid il-fidwa li kisbilna fit-twelid ġdid tagħna bl-ilma tal-Ispirtu Santu fil-Mamudija. Għalhekk li tolbuh u ngħidu: Mulej oħloq fina ruħ ġdida, mulej oħloq fina ruħ ġdida. Għal-katekumeni dawk li qegħdin jippreparaw għal-Mamudija li f'dawn il-ġranet tar-Randan iħejju rieħhom mill-qrib ħalli jersqu lejn l-ilma tal-Mamudija fil-lejl qaddis tal-Għid. Nitolbu oħloq fina l-ron. Għal dawk il-bnedmin li ma jridux iħallu l-kelma tiegħek tbiddilhom u jippreferixxu jibqgħu il-sira tad-dnub. Nitolbu mulej oħloq fina ruħ ġdida. Għal ħutna l-Ebrusi f'Malta u fid-dinja biex isibu għajnuna mill-familjari u minn dawk li jikkarawhom u jħossu li għandhom kontribut xjattu fil-soċjetà. Nitolbu għalina biex nersqu bil-fiduċja lejn is-sagrament tal-penitenza tar-rar u nagħmlu għemil xieraq ta' konverzjoni ta' qalbna. Nitolbu mulej permettuli talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, preghiamo il Signore perché ci dia il coraggio di ascoltare bene la parola sua, perché possa essere per noi un modo di rinnovare la nostra comunione con te, perché possiamo vivere nella pace e nella luce della tua salvezza. Preghiamo. Nitolbu mulej oħloq fina ruħ. Res u koll it-talf tagħna. U Alla misser ħnina ibad id-dawl tiegħek u l-verità tiegħek biex imexxuna f'ħajjitna ħalli nersqu bil-ferħ lejn il-mejda tal-kelma u tal-Ewkaristija u naqilgħu il-maħfra ta' dnubitna bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħoljen kollu. Għax fit-tjubit tajtajdna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jisralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit nil-desem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħoljen kollu. Għax fit-tjubitek tajdna dal-imbit qegħdin nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jisralina x-xorb tar-ruħ.
Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Mister li jista' kollox. Jien għalmu lejn il-idejk il-sakrifiċċju tifru l-glorja tal-ismu. Għati ġittana f'dak li jisamma t-sokolla tiegħu. Nitolbuk mulej biex din l-offerta li qegħdin nagħmlulek bħala għaddejja tiegħek int biddilna fis-sagrament tas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Inmulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżukkar lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew Mister Addis Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodulek ħajr. Int ritna rroddulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u xorb ħalli jekk aħna medinbin inrażdu fina idra u wejt ħżina u ngħinu lil ħutna fil-bżonn biex inkunu nixbħu lilek fit-tjieba tiegħek. Għalhekk mal-tajja blaqat ta' Anġlu l-Qaddisin aħna nfaħru l-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennulek Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismawet u l-art imlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli tasmawet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tasmawet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk li tolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs, ratt il-ħaj, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħaj tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana int u salvatur tad-dinja għal-mistalib u l-martijek inti fdejta. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-awmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajr, għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċa kontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'nisewijiet li jinna nieħdu sem mill-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministru u l-poplu li jint ksibt talik. Ftakar f'ħutna Margherita, Giuseppe u Joseph Camilleri li joġbok issejħilhom għal għandek minn dinja. Ftakar f'dawk ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Daħħal il-mejtin kollha quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-kol nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi mqazzhom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom jinfaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Flimkien nitolbu kif jallimna Ġesu, missierna li jinti fis-smawet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema jidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la ddaħħalnex fil-liġri iżda rizna mid-deni.
Aħlisna nitolbuk mulej minn kull dani. Atina fit-tiba tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li għedt l-aposti tiegħek, inħallilkom islem nagħtikom islem tiegħi. La tħares lejn id-nubet tagħna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lix-xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikunu jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-la il-daħli u lejn Ġesu Kristu. Jitqarbu ma tkunx ta' kull iżda fit-tieba tiegħek kulurija ħarsin u fejqan tagħmlu. Danu Ġesu, danu l-ħaruf tal-la li jnaħħi d-nubet ta' dinja. Ħejjin aħna l-mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Uli, ma jissolix, titfad is-saqaftijiet. Dejn biss kelma waħda u ruħi tkun infel. Il-ġisem ta' Kristu iħarisna l-ħajja ta' dejjem. Nadoraw ko Ġesu imberkuk. Nitolbu. Itqarbina li għamilna fis-sagrament tal-Ewkaristija, tnadfinna ruħna u tqaddna bejnietna bi Kristu Sidna. Qabel ma nirċievu l-barka tal-aħħar,
nitolbu flimkien bl-interċessjoni ta' Marija, Madonna ta' Pinu, biex nejxu kull jum il-mamudija tagħna, tweli ġdid f'ħajjitna. Kull darba li niftakru fl-ilmambire, dan ifakkarna li aħna ulet Alla. Allura noħorġu mill-Knisja biex nejxu ta' ulet Alla maħutna il-proxmu. Nejdu flimkien. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirke inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftieħ Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina metin-bi, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba li kulħadd.